Il-kumpanija Burmarrad Group ilha mwaqfa sa mill-1984, 38 sena li matulhom din il-kumpanija kibret u firxet l-operat tagħha. Ftit tal-jiem ilu din il-kumpanija bdiet topera minn faċilitajiet ġodda fil-Marsa b'investiment ta' 12 miljun euro. Din il-faċilità ġdida fil-Marsa hija twettiq ta' ħolma illi saret realtà hekk kif issa din il-faċilità se tgħinhom joffru aktar servizzi f'pajjiżna. Burmarrad Group huwa negozju tal-familja immexxi minn missier u mitliet uliedu u bħalissa qed jimpjegaw madwar 100 ħaddiem. Net News kellem ma' Mario Gauci, chairman ta' Burmarrad Group, illi spjegana kif issawret din il-kumpanija. Jiena ġej kont raħħal qabel ma bdej dan ix-xogħol, konna naħdmu r-raba u bil-bejjem u dejjem kont dilettant tal-inġenji u bdejt dan in-negozju fin-1984. Bdejna nimpurtaw vetturi mill-Ingilterra, mbagħad bdejna nimpurtaw mill-Ġappun, imbagħad bdejna nagħmlu l-after sales. Meta laħqu tfal għandi 3, waħda kollha ġew fil-kumpanija u għamlu li l-kuraġġ li nagħmel dan l-investiment u dan l-investiment naħsbu li hu ta' għajnuna għal poplu ġenerali u għal pajjiż li bniedem ġie hawnhekk u nqeda minn kull ma għandu bżonn fil-vettura tiegħu. Huwa jisqar li matul is-snin affaċċjaw numru ta' sfidi iżda kien biss permezz ta' determinazzjoni kbira illi baqgħu għaddejjin u llum jinsabu tassew burin b'dak li rnexxielhom jiksbu.